Mela, il-qari mill-Ittra l-Ebrej, kapitlu 7, minn vers 11 sa 28. Issa kieku l-perfezzjoni kienet permezz tal-sussija levitika, permezz tal-assessin, ġifieri aroniċi, għax fuq il-bażi tagħha l-poplu rċieva l-liġi, xi bżonn kien ikun hemm li jqum saċerdot ieħor skont l-ordni ta' Melkisedek u mhux magħdud skont l-ordni ta' Arun. Għax la tinbidel il-susija jsir ukoll neċessarjament kambjament tal-liġi. Għax dak li dwaru huma magħduda dal-ħwejjeġ appartiena għal tribu ieħor li minnu ħadd ma serva fuq l-artal. Għax hu evidenti li sidna u dixxendent minn Ġuda. Dwar li ma tribu Mose ma tkellem xejn rigward is-saċerdoti. U dan hu jerġa' aktar ovvju jekk iqum saċerdoti ieħor skont ix-xebħ ta' Melkisedek li sar mhux abbażi ta' liġi preskritta nkwantu dixxendenza fiżika, iżda bis-seta ta' ħajja indistruttibbli. Għax hu mixud dwaru int saċerdot għal dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek. Għax minħa waħda sar annullament tal-kmandament preċedenti minħabba l-djufija u l-inutilità tiegħu għax il-liġi ma perfezzjonat xejn, u minħa l-oħra hemm introduzzjoni ta' tama aħjar li bija nersqu lejn Alla. U b'daqskemm ma kienx mingħajr ġurament, għax minħa waħda dawk huma saċerdoti li saru mingħajr ġurament. Imma minħa l-oħra dan b'ġurament minn dak li qallu is-sit ħalef u mhux se jibdel femtu int saċerdot għal dejjem. Daqshekk ieħor Ġesu sar il-garanti ta' patt aħjar. U dawk minħa waħda saru saċerdoti patt kbir minħabba li kienu projbiti mill-mewt li jkomplu. Imma hu minħa l-oħra, minħabba li jibqa' dejjem għandu sussija jew saċerdozju permanenti. Għal daqstant ukoll kapaċi jsalva kompletament lil dawk li jersqu lejn Alla permezz tiegħu, għax dejjem jgħix ħalli jinterċidi għalihom. Għax ta' bilħaq kien adatta għalina jkollna tali sommu saċerdot qaddis, innoċenti, pur, mifrut mill-midinbin u eżaltat ola mismewiet li m'għandux bżonn ta' kuljum bħas saċerdoti ewlenin joffri sakrifiċċji. L-ewwel għal dnubietu stess imbagħad għad dnubiet tan-nies. Għax dan għamlu darba għal dejjem meta offra lilu nnifsu. Għax il-liġi taħtar bnedmin li huma dgħajfa bħala saċerdoti ewlenin. Ma l-kelma tal-ġurament li ġiet wara l-liġi taħtar lill-liben, ipperfezzjonat għal dejjem. Amen. F'moħħ l-awtur lill-Ebrej l-idea bażika tar-reliġjon, ir-reliġjon għalih teżisti sabiex tipprovdina aċċess jew dħul quddiem Alla. Sakemm jirnexxila dik ir-reliġjon hija reliġjon tajba u aċċettabbli. Jekk ma jirnexxilix, allura mhijiex tajba. Qiegħed jippreżentanna lil Ġesu Kristu bħala dak li permezz tiegħu u għalhekk isejjaħlu il-ħin kollu is-sommu saċerdot. Il-medjatur li bih aħna nersqu b'konfidenza lejn Alla. Mhux aktar beżana jew imwerwrin li se nkunu kastigati jew mormija minnu. Tajjeb il-fidi Kristjana tatina aċċess, tatina dħul, tintroduċina fil-preżenza t'Alla sabiex hemmhekk narfuh mhux bħala l-imħallef tagħna imma aktarx bħala l-missier twajjeb tagħna. Ir-raġunar tal-awtur tagħna, tal-Bibja kollha infatti, hija li d-dnub firidna minn Alla. Hija realtà kifra, hija realtà evidenti fis-soċjetà tagħna matul iż-żminijiet id-dnub jifred minn Alla. U dik hija bażikament l-ostaklu, il-problema maġġura ta' kull wieħed waħda minnha. Issa ħafna minnha, speċjalment meta nkunu għadna mitlufin, ma ħobbux naffaċċjaw ir-realtà. Naħarbu mir-realtà u flok ma nissaraw mal-problema maġġura, mal-problema kbira, nippruvaw insolvu ħafna problemi żgħar tal-ħajja ta' kuljum. Da bħal meta għandek raġel
miż-żewweġ li huwa miksur serjament minn ma' martu mhumiex qed jitkellmu qed jgħixu taħt l-istess saqaf. Tajjeb, il-komunikazzjoni bejnietom inqatat, m'hemm ebda relazzjoni bejnietom, sitwazzjoni diżastruża, però dan raġel ma jafx x'qed jagħmel, allora x'jagħmel flok ma jattakka l-problema u jfittex medjatur biex b'xi mod jew ieħor jerġa' jibda jitkellem ma' martu, tajjeb jibda jillapazza l-għawlin fid-dar, iwa għandi panċa ħamun nibdlu, irrid inbajed il-kamra, irrid nibdel xi madum tal-bitħa, għandu ħafna problemi fid-dar. U qed jipprova jsolvihom, però dawk huma l-problemi vera. U l-bniedem mitluf hekk jagħmel. Jinfex viżibilju ta' problemi oħra li huma problemi żgħar u jinsa il-problema umana waħda tagħna l-koll. L-aħna midinbin mifrudin minn Alla. L-Alla inħossuh, il-bniedem mitluf iħossu imbiegħat minnu, ma jħossux reali, saħansitra anke jiġħad li jeżisti, appuntu il għaliex id-dnub iġelu, iħajru, jasal għal dik il-konklużjoni. Iżda jgħidilna qara qid il-mulej mhijiex hekk qasira li ma tistax tgħin u lanqas widintu mija hekk tqila li ma jismax, iżda ħżunijietkom firdu bejnkom u bejn Alla tagħkom u d-dubjietkom dawrulu wiċċu minnkom biex ma jismax. Di hija l-problema tagħna. U allura il-reliġjon aċċettabbli hija dik ir-reliġjon illi twassalna biex aħna niġu wiċċ imwiċċ ma' Alla u nkunu milquejn minnu. U għalhekk is-suġġett li qed jippreżenta qudiemna dal-awtur huwa tant u tant importanti. Ġesu Kristu l-Medjatur. Fil-bidu tas-sajf mort kors qasir tawna wieħed avukat fuq il-medjazzjoni. Meta fejn fin għandek negozjanti meġġildin bejnietom jew koppji miż-żewġ miġġildin bejnietom u allura hemm dil-firda, flok ma jitalgħu l-qorti u jitlu f'ħafna komplessità ta' qrati u avukati, jippruvaw jirranġaw bejnietom. Jiltaqgħu ma' dil-persuna maħtura apposta, jgħidula l-medjatur, u ħafna drabi għalinna, ħafna drabi, l-affarijiet li anke jkunu gravi jissewwew. Meta għandek wieħed illi laqgħet iżomma wieħed u laqas qed iżomma l-oħra, ma jipprova jifhimhom it-tnejn u jressaqhom flimkien. Ġesu huwa s-sommu saċerdott tagħna li propjament jagħmel dax-xogħol. Ilaqqa lill-Alla l-missier magħna l-bnedmin Alla qaddis magħna l-midinbin ilaqqahom flimkien tant li Alla jaċċetta lilna u aħna nifirħu u nitennew bih. Allura Ġesu huwa s-sommu saċerdot, l-intermedjarju, wieħed li jidħol, għana bil-Malti għandna kelma sabiħa bejjien. Bejjien. Wieħed jidħol bejn wieħed u ieħor. Jaqbad ita wieħed, ita l-ieħor, jressaqhom flimkien. Il-bejjien, il-medjatur, il-rwol, ix-xogħol ta' saċerdot huwa li jressaq in-nies lejn Alla. Waħsib, ħsib neċessarju għalina għax weħidna maħniex kapaċi, dan mill-bidunet Alla għamilna ċara, kulħadd huwa reliġjuż b'xi mod jew ieħor. Kajjin u Abel, it-tnejn kienu reliġjużi, it-tnejn resqu offerti quddiem Alla, però wieħed kien milquh u l-ieħor le. Għaliex? Għax wieħed resaq bil-fidi, Abel bil-fidi offra sakrifiċċju lil Alla. Mentri l-ieħor offra l-opri ta' jdejh. Kien reliġjuż ukoll, derlu li għandu jkun aċċettat, però Alla ma aċċettax. Mhux kull reliġjon hija aċċettabbli. Huwa permezz ta' Ġesu Kristu. Illi jorbotna, x'il-kelma reliġjon xi tfisser? Rabta. Rabta. Reliġjon tfisser rabta. Ġesu huwa dak li jorbotna lura ma' Alla. Jorbotna lura, aħna li konna mbedin, Ġesu reġa' qarribna flimkien mal-ħallieq tagħna. U allura l-awtur issa imissu jippreżentana s-saċerdozju superjuri ta' Ġesu. Huwa superjuru huwa aqwa mis-saċerdozju ta' Arun, is-saċerdozju Levitiku. Irid nfakkarkom illi l-nies li kitbilhom l-ewwel darba li kienu Lut, imrobbijin minn ċkunitom bħala Lut, tajjeb, kienu familjari ħafna mal-tempju f'Ġerusalem,
fejn hemmhekk kienu jaqatlu annimali ta' kuljum u jiġu offerti fuq l-artal. Is-saċerdoti levitiċi kienu komuni, kont tarahom anke fit-triq, tajjeb, li joffru da' sakrifiċċji. Però finalment Alla issa għamel bidla radikali. Dik is-sistema li kienet ilha għaddejja għal xi 1500 sena minn żmien Mosè, tajjeb, issa permezz ta' Ġesu Kristu, issa li der saċerdot ieħor dik is-sistema ġiet abrogita, ġiet imwarba, spiċċat. Alla ġaba fit-tmiem. Għaliex issa għandna saċerdot superjur, saċerdot fuq l-ordni ta' Melkisedek. Ġesu huwa ola minn Arun u difatti ħadlu postu. U la darba ħa post Arun, tajjeb, kif jista' jgħaddina minn moħħna illi Alla wara li der Ġesu Kristu sommu saċerdot tagħna, Alla ħatar xi saċerdozzu ieħor. Ir-raġunament ta' dan l-awtur huwa issa li der Sidna Ġesu Kristu is-sommu saċerdot ma għandna bżonn ebda saċerdozju ieħor. Tajjeb, ma jistgħux ikomplu flimkien is-saċerdoti Leviti u Ġesu Kristu. Imma Ġesu iwarrab, tajjeb, u jtemm is-saċerdozju ta' qablu. Għaliex is-saċerdot ta' qablu kien dajef. Kien debbol wis, kien saċerdoti iffurmat minn sempliċi bnedmin midinbin bħal bqija. U allura kien dajef, tajjeb, il-patt il-qadim illi kien ilu għaddej issa għal sekli twal ta' snin, tajjeb, intwera bħala dajef u allura kien meħtieġ li jiġi titħol din ir-riforma biex nesperjenzjaw xirka ġenwina ma' Alla, komunjoni vera ma' Alla li ta' bilħaq noqorbu lejn Alla. Fl-ittra l-Ebrej kapitlu 8 vers 18 jgħidilna. Meta qal patt ġdid, kien ilu jitkellem dwar dan il-patt ġdid, meta qal patt ġdid, qaddem l-ewwel wieħed. Issa dak li jitħassar u jixjieħ wasal biex jgħib. Allura qed jgħidilhom illi s-saċerdozju li kien tant komuni fis-soċjetà tagħhom dak issa wasal biex jisparixxi. Wasal biex jintemm darba għal dejjem. Bi Kristu u fi Kristu kollox hu aħjar. Kelma din kruċjali fl-ittra kollha. Kemm il-darba jsemmi l-kelma aħjar. Patt aħjar, saċerdozju aħjar, tempju aħjar. Fl-Ebrej 8 vers 6 jgħidilna immissa Ġesu għala ministeru tant ola daqskemm ukoll u l-medjatur ta' patt aħjar li kien mibni fuq wedi aħjar jerġa'. Kull darba dik il-kelma aħjar. U allura l-awtur qed jikkonvinċina illi issa Alla tagħna l-aħjar illi seta' jagħtina. U allura mindu der ibnu Ġesu Kristu bħala Salvatur tagħna illi attwalment offra lil nnifsu sakrifiċċju għat-nubiet għam minn bell-imwiet bħala prova li Alla laqa dak is-sakrifiċċju issa dik dan huwa l-metodu illi bih aħna nersqu lejn Alla. Issa is-superjorità ta' saċerdozju ġdid. Darbtejn l-awtur isa jaħlu saċerdot ieħor. Saċerdot ieħor permettu li nkun ta' xejn tekniku hawnhekk. Fil-Grek kellhom għal ieħor kellhom heteros u allos. Allos ieħor jimela jien għandi nuċċali. U hemmhekk qed nara nuċċali ieħor. Għaxu it-tnejn servu l-istess ħaġa. Però meta ngħidu Ġesu hawnhekk jisejħlu saċerdot heteros, saċerdot ta' kwalità differenti u għola. Jekk jien għandi ċurkett tal-pasta minn dawn li tixtieq tal-9 euro l-wieħed, tal-landa biex niftehmu. Imbagħad naralek ċurkett ieħor, ngħidlek inti dak ċurkett u dak ċurkett ieħor. Imma mbagħad jekk inġibu ċurkett ta' djamanti u tal-platinum, allora dak huwa ċurkett heteros. Ġesu huwa saċerdot iva, ma saċerdot ta' kwalità differenti. Il għaliex niżel
mis-sema għalina l-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna. L-awtur jagħtina f'din il-pass li rajna flimkien, jagħtina raġuni kontra raġuni, jiena elenkajt 10 raġunijiet għala Ġesu huwa saċerdot superjuri u għandna bżonn allura lilu biss. Tista' ma' 9, tista' ma' 11, skont kif tagħmel il-lista, però bażikament anke b'raġuni waħda għandna noħorġu konvinti li Ġesu huwa dak is-saċerdot, huwa dak il-bejjien, dak il-medjatur illi bih nersqu lejn Alla u nersqu b'suċċess lejn Alla. Ħa narawhom flimkien. L-għonet Ġesu bħala saċerdot ieħor kien meħtieġ illi jingħatalna għaliex il-sistema ta' qabel li Alla nnifsu kien waqqaf. Vera, minn żmien Mosè Alla waqqafa. Però kien jaf li hija biss temporanja għal ftit ta' żmien. Dik is-sistema kienet inadekwata u ma ġabet il-ħadd fil-perfezzjoni. Vers 11 jgħidilna issa kieku l-perfezzjoni kienet permezz tas-saċerdozju Levitiku, għax fuq il-bażi tiegħu il-poplu rċieva l-liġi, xi bżonn kienu kun hemm li jqum saċerdot ieħor. Il-fatt li der saċerdot ieħor, tajjeb għandna noħorġu konvinti li allura l-affarijiet kif kienu taħt il-liġi ta' Mosè bil-saċerdozju fit-tempju dak l-arranġament ma kienx adekwat, ma kienx biżejjed, ma kienx qed jilħaq l-iskop vera tiegħu. Kienet sistema komplikata, sistema kontinwa, l-liturġija tat-tempju kienet ħin kollu għaddejja. Lut 10 jgħidilna il-liġi però kellha biss id-del tal-ħwejjeġ tajba li kellhom jidhru. Kienu biss del, kienu biss stajna naraw xi ħaġa li Alla kellu jagħmel aħjar imbagħad aktar quddiem. Mhumiex il-ġbija tal-ħwejjeġ infushom. U allura ma tista' qatt bl-istess sakrifiċċju li offru minn sena għal sena bla ma jaqtaw xejn tagħmel perfetti l dawk li jersqu l-altar. Għax kieku ma kinux jieqfu li jkunu offruti la darba dawk li jagħmlu das-servizz wara li darba tnatfu m'għandhomx aktar kuxjenza tad-dnubiet. Imma f'dawk is-sakrifiċċji hemm kull sena t-tifkira mill-ġdid tad-dnubiet. Il-fatt li kienu repetuti juri illi s-sakrifiċċji offruti tal-annimali ma kienu qegħdin jilħu ebda skop. Kienu biss sinifikanti għax kienu stampi tal-ħaruf tal-Alla illi neħħi d-dnub tad-dinja. Kif annunzja Ġwan il-Battista lil Ġesu meta araw dan huwa l-ħaruf tal-Alla. Dak u li neħħi d-dnub tad-dinja. U allura t-tieni raġuni għala Ġesu huwa saċerdot heteros, saċerdot ta' kwalità ogħla. Għaliex Ġesu jibqa' għal dejjem. Ġesu jibqa' għal dejjem għaż-żmien u għall-eternità. Aktar quddiem l-awtur jgħidilna Ġesu Kristu il-bieraħ illum u l-istess u jibqa' għal dejjem. Għandna saċerdot illi għall-eternità kapaċi jirrappreżentana quddiem il-Missier. Vers 15 naqraw u danu jerġa' aktar ovvju li saċerdot ieħor skont ix-xebt ta' Melkisedek. Issa nafu l-istorja ta' Melkisedek tajjeb li huwa ppreżentat fl-Iskrittura bħalli kieku m'għandux bidu ta' jiem u lanqas tmiem ta' ħajja. Huwa etern, tajjeb, mhux abbażi ta' liġi preskritta nkwantu dixxendenza fiżika, iżda bis-seta ta' ħajja indestruttibbli. Il-ħajja ta' Ġesu Kristu issa li war xuxtat mill-mewt hija għandu ħajja li ma tinqeritx. Għax hu mixud dwaru int saċerdot għal dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek. Qed naraw li Alla mill-antik permezz ta' David Salm 110 kien diġà ħabbar li Ġesu għad ikun saċerdot għal dejjem. Għal dejjem. U allura la darba u għal dejjem m'għandux għalfejn ikun la rimpjazzat m'hemm ħadd li jista' joħodlu postu. Tajjeb, għaliex bih għandna triq ġdida u ħajja biex nersqu quddiem Alla. Biex aħna navviċinaw il-Alla, biex aħna nkunu mill-qwejn quddiemu aktar tard fl-ittra jgħidilna kapitlu 10 vers 19 jgħidilna mela ħuti billi għandna l-fiduċja li nitlu fis-santwarju. Is-santwarju ġifieri il-post il-qaddis fejn hemm jammar Alla
Kapaċi nitlu bid-dem ta' Ġesu bit-triq ġdida u ħajja li hu fetaħ għalina minn ġol veru, jiġifieri ġismu. U billi għandna saċerdot kbir fuq id-dar tal-Alla ħanersqu b'qalb sinċira bil-milja kollha tal-fidi. Ħanersqu bil-konfidenza qed jgħid il għaliex Ġesu huwa kapaċi, huwa kwalifikat il għaliex jgħix għal dejjem. Huwa saċerdot għaż-żmien u għall-eternità. Aktar minn hekk, Alla jurina s-superjorità ta' Ġesu filli introduċih lilna bħala saċerdot bħalfa divina. Meta Alla jaħlef, hemmhekk allura qed jurina li s-sitwazzjoni hija ta' importanza massima. Alla iridna li nkunu ċertissimi, iridna nkunu determinati bħalma hu ħalef. Int saċerdot għal dejjem. U Alla qal mhux se jerġa' jibdieli, mhux se nerġa' lura minn kelmti. Int saċerdot għal dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek. Il-ħalfa tal allura turi finalità, turi ċertezza, turi infallibilità. Huwa saċerdot illi ma jistax ifalli milli jaqdi b'suċċess il-ministeru ftat fidejh. Rjarġa raġuni oħra hija din. Ġesu għandu saċerdozju illi jmur jerġa' ma' patt ġdid. Saċerdozju ġdid ma' patt ġdid. Il-patt li Alla għamel permezz ta' Mosè, meta ħarġu mill-Eġittu tom l-10 komandamenti, dak il-patt Alla għalilhom issa la darba jiena u rejt ħnina magħkom uħriġkom mill-Eġittu minn dar il-jasar għalhekk ma jmandu jkollkom ebda Alla jorħlifi u tom il-kmandamenti, mijiet ta' kmandamenti infatti tom Alla biex josservawhom. Meta fi żmien Mosè, meta Mosè ralhom il-ktib tal-liġi fl-Esodu 24 vers 7. Mosè jgħidlek ħal ktib tal-patt u raħ quddiem il-ġemgħa tal-poplu u huma qalu dak kollu li l-mulej għalilna aħna se nagħmluh u nisimgħuh. U Mosè ħad-demm tal-bejjem ovvjament u raxxu fuq in-nies u qal araw id-demm tal-patt illi rabat il-mulej magħkom fuq dal-kliem kollu. U hemmhekk allura ġie ratifikat, ġie fis-seħħ il-patt tas-Sinaj. Però jgħidu li intom, dak il-patt il-poplu tal-Alla żammu, kisru u kisru kontinwament. Kontinwament. Naraw il-ktib tal-kodba tal-kroniki, il-kodba tas-Slaten. Allora l-istorja, l-ġrajja sħiħa tal-Lut. Taħt is-Slaten tagħhom xaru każijiet ta' idolatrija, ta' immoralità, ta' diżubbidjenza grassa kontra Alla. Il-poplu kisru il-patt. Kien patt inferjuri. Issa għandna patt superjuri, patt aħjar mibni fuq wedi aħjar. Is-saċerdozju ġdid ta' Ġesu allura jintroduċi wkoll patt aħjar, patt ġdid fil-kwalità, ġdid fil-kwalità. Għaliex? Għaliex il-patt li aħna għandna sehem minnu, ir-rabta li aħna għandna mal-Alla hija bbażata fuq l-ubbidjenza tagħna? Le. Hija bbażata fuq ubbidjenza tal-medjatur tagħna, Ġesu Kristu. U hemmhekk allura naraw kemm huwa patt aħjar. Hija bl-ubbidjenza ta' Ġesu u bis-sakrifiċċju tiegħu u mhux tagħna illi aħna mill-qwejn quddiem Alla. Rumani 5 Pawlu jagħmilha ċara din 5 vers 18 fejdilna qal għalhekk bħalma bil-ħtija ta' wieħed ta' Adam ġifieri waqgħet il-kundanna fuq il-bnedmin kollha. Hekk ukoll bil-ġustizzja ta' wieħed waħdu l-għotja ġiet fuq il-bnedmin kollha għal ġustifikazzjoni tal-ħajja. Għax bħalma bin-nuqqas tal-ubbidjenza ta' bniedem wieħed ħafna saru midinbin, hekk bl-ubbidjenza ta' wieħed il-ħafna jsiru ġusti. U bl-ubbidjenza ta' Ġesu bil-ħajja perfetta tiegħu. Ħajja perfetta. Illi saħansitra ħa il-kastik tal-liġi miksura fuq nifsu. Ubbidjenti sal-mewt, anzi, sal-mewt tas-salib. U da kollu maħabba fina, għannom tagħna. U allura il-patt ma jiddependix minna, ma jiddependi minnu.
Qabel ma miet niftakru xajet Ġesu l-rajta trionfanti tiegħu kollox mitmum tetelestaj. Komplut, lesta. Allura il-għada tagħna quddiem Alla hija għada garantita minħabba Ġesu Kristu li obda n-nom tagħna li kien ikkastigat għan-nom tagħna minn flokna sabiex Alla jkun jista' jagħtina dik is-sigurtà, dik l-assigurazzjoni li hu jilqana, li huwa ikun ta' bilħaq il-missier ħanin tagħna. Ħantikom raġuni oħra għala Ġesu huwa saċerdot superjuri għal kwalunkwe. Illum il-ġurnata tafu li forsi ma jsejħu saċerdoti, ma jsejħu affarijiet oħra. Psikologi u gurus u nies illi tmur għandhom biex issib twettiq fil-ħajja, biex tejbuk, biex issib suċċess, biex tilħaq il-milja tiegħek. Le, biex aħna ngħixu quddiem Alla għandna bżonn saċerdot immortali illi għandu ħajja indestruttibbli, ħajja illi ma tistax tinqered. Vers 23 jgħidilna illi dawk il-qassisin saru saċerdoti b'għad kbir minħabba li kienu projbiti mill-mewt illi jikomplu. Infatti ta' 50 sena il-saċerdoti levitiċi kienu jkollhom jirtiraw mill-ministeru għaliex jibdew jixxieħu u finalment imutu. Kien saċerdozju sempliċement uman. Imma Ġesu min-naħa l-oħra minħabba li jibqa' dejjem għandu saċerdozju permanenti. Ġesu jibqa' dejjem b'ħajja u b'saċerdozju għabek jisajħlu aparabatos, kelma speċjali din, mhux qed nippretendi li tistakru blamment ma tkunx għalfejn. Imma għabek jisaj saċerdozju tiegħu jgħid li huwa permanenti. Permanenti. Ma jinbidilx, ma jsirx skadut, huwa saċerdozju fiss u stabbilit. Aktar minn hekk, il-kelma aparabatos tfisser li s-saċerdozju ta' Ġesu ma jistax jiġi trasferit lil xi ħadd ieħor. U dan huwa allura tindunaw faċilment. Waħda mill-iżbalji kbar tal-Kristjaneżmu tul iż-żminijiet kienet din l-idea illi bdew is-saċerdoti, insibuhom ovvjament fil-Knisja Kattolika, il-kleru, msejħin saċerdoti, u allura huma medjaturi biex bihom inti tmur tersaq li Alla. Għax huma li jridu jagħtuk is-sagramenti, huma li huma maħtura bħala medjaturi. Din l-aħwa għalina hija inaċċettabbli. Hija inaċċettabbli. Hija ovvjament huwa żball kbir. Irridu nifmu illi Alla issa ħatar saċerdot wieħed adekwat f'kull sens u s-saċerdozju tiegħu ma jgħaddix għand ħadd ieħor. Ġesu ma ħatarx saċerdozju qabel ma tela lura fis-smawiet. Jekk taqraw il-Katekizmu tal-Knisja Kattolika, ktieb oħxon ħafna, u tara tipprova tfittex fejn huma jgħidu li Ġesu ħatar is-saċerdozzi warajh, saċerdoti kattoliċi, l-uniku referenza mill-Bibja li jagħtuk hija fejn Ġesu qal dan u ġismi għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hemmhekk jgħidu li Ġesu ħatar l-apostli bħala saċerdoti. Hekk rid ifisser Ġesu Kristu. U ejja. Ma nebda indikazzjoni, ebda ħiel illi Ġesu ħatar saċerdoti warajh biex ikomplu jeffettwaw is-saċerdozju tiegħu. Le, Ġesu jibqa' dejjem u allura m'għandux għalfejn li jkollu la saċerdoti miegħu u lanqas warajh biex jgħinuh jew jassistuh fil-saċerdozju tiegħu. Ġesu jissokta, ikompli bla tfixkil fil-kariga tiegħu għaż-żmien u l-eternità. U waħdu li jintroduċi l-medembin quddiem Alla u jżommna denji quddiem Alla. Raġuni oħra għala s-saċerdozju ta' Ġesu huwa superjuri il għaliex is-saċerdozju ta' Ġesu huwa imsejjes fuq kwalifiki personali. Fatti jgħidilna
ta' bilħaq kien adatta lina li ikollna tali sommu saċerdot. Isemaw kif iddeskrivih li huwa qaddis, innoċenti, pur, mifrut mill-midinbin u eżaltat ola mis-smewiet. Għandna saċerdot illi huwa l-uniku bniedem illi jgħix ħajja perfetta fuq wiċċ l-art mindu mill-ħolqien tal-Alla l-hawn. Ġesu huwa saċerdot fuq kwalifiki personali. Tafu xi kwalità ta' saċerdoti kienu sikwit ikunu s-saċerdoti aroniċi. Ħżiena, korrotti, infatti, jekk taqra l-Evanġeli tara li Ġesu il-ġlieda tiegħu kienet kontra l-ipokrazija, u l-ħażen, il-qerq ta' dawn in-nies imsejħin saċerdoti illi finalment ukoll ikkonfuffaw bejniethom biex joqtluh. Le, Ġesu huwa saċerdot maħtur bi kwalifika personali, mhux bwirt, mhux għax missieri kien saċerdot u għallu jiena għandi dritt li nkun saċerdot. Kienet is-sistema. Immissa bi kwalifika personali. Ġesu ukoll allura huwa saċerdot uniku, setan u perfett. Jgħidilna illi l-liġi taħter bnedmin huma dgħajfa bħala saċerdoti ewlenin. Imma l-kelma tal-ġurament Alla b'kelma solenni tiegħu ħatar lill-liben li huwa perfezzjonat għal dejjem. Ipperfezzjonat għal dejjem fis-sens li Ġesu għex ħajja umana fostna, laqa t-tiġrib, irreżista t-tiġrib, iġġielet kontra l-ħażen sabiex finalment kien ippreżenta lil nnifsu bħala il-ħaruf li ineħħi d-dnub tagħna. Ġesu ukoll allura darba huwa perfett, m'għandux għalfejn joffri sakrifiċċju għalih innifsu. Din hija sinifikanti ħafna x'vera. Vers 27 jgħidilna illi m'għandux bżonn ta' kuljum pas-saċerdoti ewlieni joffri sakrifiċċju l-ewwel għal dnubietu stess għax hekk is-sistema. L-Ażiż il-kbir kien pereżempju fil-Jom Kippur fil-festa ewlenija tagħhom tas-sena kollha, kien l-ewwel joffri sakrifiċċju għalih innifsu għax hu kien ukoll midneb. Imma mbagħad joffri għan-nies ukoll. Is-sommu saċerdot li Alla tagħna ma offrix għalih innifsu għas sempliċi raġuni li ma kellux għalfejn. Kien perfett, assolutament perfett. L-awtur jaċċenna fuq dan illi ma offrix l-ewwel għal dnubietu stess imbagħad għal dnubiet tan-nies, għax dan għamlu darba għal dejjem meta offra lilu nnifsu. Il-saċerdozju għallu ta' Kristu la darba offra lilu nnifsu darba għal dejjem jgħidilna. Efhapax, darba għal dejjem, darba għal kemm itulu żminijiet. M'għandux għalfejn dak is-sakrifiċċju jkun repetut. Hawnhekk naħseb jiena trabbejtu f'reliġjon kattolika nistgħu nirrealizzaw kemm ukoll konna imqarqa biskieħ. Il għaliex fil-Kattoliċiżmu Ruman l-att ta' devozzjoni, l-akbar att ta' devozzjoni hija meta tmur qudies. U fit-tagħlim tagħhom meta tmur qudies Kristu qed jerġa' jiġi sakrifikat. Jistgħu jgħidu li jridu. Dan huwa t-tagħlim tagħhom li ilu ġej saħansitra mill-Konċilju ta' Trentu mis-seklu 16. U l-Konċilju Vatikan it-tieni għal dak li ingħad fil-Konċilju ta' Trentu ma jinbidilx. Naċċettaw kollu kemm. Issa tajdux jirrepetu jew iġġeddu jew tipperpetwah għandhom ħafna lingwaġġ sabiħ biex minn għalihom isoddu ħalna. Mhux ħalna isoddu. Qegħdin imorru direttament kontra l-Iskrittura. Fejn qed jgħid li s-sakrifiċċju ta' Kristu ma jirrepetix ruħu, m'għandux bżonn ta' kuljum. Pas-saċerdoti li joffri sakrifiċċju ripetutament m'għandux għalfejn. Għaliex? Għax dak is-sakrifiċċju kien sakrifiċċju effettiv. Sakrifiċċju għaż-żmien u l-eternità. U effettiv fis-sens illi jekk jiena nagħmel xi ħaġa u jirnexxieli ma nibqax nagħmilha. Jekk jiena niġi għandek id-dar u nċempilek il-qampina tad-dar
U inti tinserta tonxor il-weġ fuq il-bejt u ma tismaħkiex. Inħalli minuta u nerġa' nċempel. Tajjeb? U nerġa' għaxen paċenzja oħra nistenna. U jekk tibqa' ma tisma' nerġa' nċempel għattina d-darba. Għaliex sissa ċempilt d-darbiet ma swew li xejn. L-ewwel darba ma switlix ma rġa' ċempilt. U mbagħad rġa' ċempilt għax it-tien waħda ma switlix. Però jekk narak qed tiftaħ il-bieb nibqa' nċempel? Le. L-iskop ta' ċempila il-ħatu. Nistgħu nġibu eżempji kemm tridu. Jekk kien qed infittex ċurket tad-dib, tliftu, ħan iġġenner, irid insibu, tajjeb? U nfittxu illum ma sibtux, l-għada narġa' nkompli nfittxu, il-bitada narġa' nkompli nfittxu, għaliex għax ma sibtux. Once li nsibu, ma nibqax nfittxu. La darba Kristu għalalna l-maħfra bis-sakrifiċċju tiegħu, maħfra reali, maħfra kompluta, maħfra li ngawduha bħalissa, m'għandux għalfejn jibqa' joffri s-sakrifiċċju. Kif konna mal-min, il-qassis qed jerġa' joffri l-istess sakrifiċċju ta' Ġesu. Fatti meta jolli l-ostja x'jgħid. Dan huwa l-ħaruf talla, dan qed taraw huwa l-ħaruf talla. Kristu il-ħobs li jinbidel realment u sostanzjalment fil-ġisem il-ruħ id-divinità ta' Kristu. Huwa tagħlim żbaljat. Fil-katekizmu ta' Heidelberg, publikat fi żmien l-assedju l-kbir, il-quddiesa hija msejħa idolatrija misħuta. Għandna bżonn ngħidu ta' diskors. U għandna bżonn li l-ħbiebna u n-nies barra nġibuhom konxi. Il-sakrifiċċju ta' Kristu huwa effettiv. Huwa effettiv u għalhekk m'għandniex għalfejn nerġgħu nirrepetuh għaliex ta' bilħaq għalalna il-maħfra. M'hemm xejn jonqos Kristu isalva kompletu. Infatti din hija l-konklużjoni tal-awtur, vers 25, dikjarazzjoni mill-isbaħ fejn jgħid għal daqstant ukoll Ġesu kapaċi isalva kompletament il-dawk li jersqu lejn Alla permezz tiegħu. Għax hu dejjem jgħix ħalli jinterċidi għalihom. Min allura ħajsalva huma dawk illi jersqu lejn Alla permezz ta' Ġesu. Dan huwa il-medjatur. Huwa hu illi jressaqna, illi jressaqna li Alla. Difatti huwa dejjem ħaj sabiex jinterċidi għalina. Għal dawk illi attwalment ressaqna Ġesu jibqa' jitlob għalina sabiex attwalment ninżammu aċċettabbli quddiem Alla. Ġesu kapaċi isalva kompletament, eistopanteles, jerġa' frażi oħra kruċjali. Isalva totalment. Mhux m'għandekx għalfejn tibqa' dubjuż, ma tax fiex tinsab. Tista' iva tgħid li la darba Kristu miet fuq is-salib. Miet minħabba d-nubieti. U jiena l-fiduċja tiegħi hija fih. U allura ngawd il-maħfra. Maħfra kompluta mingħand Alla. Salvazzjoni mill-ħtija, mill-kundanna, mis-saħta tal-liġi, mill-kastik tal-infern, mill-prattika tad-dnub, mill-preżenza tad-dnub. Għax nafu illi Alla għad ukoll jippreżentana qudiemu b'ferħ kbir, bla difett u bla ebda makkja u xejn minn dan. Ja maħfra totali, kompluta, sħiħa u perfetta. Fatti fl-ittra lill-Ebrej aktar tard l-awtur jgħidilna kapitlu 10 vers 14 li b'offerta waħda għamel perfetti għal dejjem il-dawk li huma mqazza, dawk li Alla separa lejn innifsu, dawk li Alla sejja lejn innifsu, Ġesu jagħmilhom perfetti quddiem Alla. Tik aktar kmieni fatti jgħid bis-saħħa ta' dirrieda, il-fatti Ġesu volontarjament offra li nnifsu fuq is-salib. Bis-saħħa ta' dirrieda aħna tqaddisna bl-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu darba għal dejjem. Jerġa' frażi ripetuta ħin kollu fl-ittra l-Ebrej, darba għal dejjem. Darba għal dejjem. Nistgħu nistrieħu fih, nistgħu niddependu fuqu. U allura għaliex ma nix nersqu? Jena nixtieq li l-kol kemm aħna hawnhekk nkun kapaċi jiena rsaqt.
U jiena issa ninsab f'komunjon għandi ħbiberija mal-Alla. U jekk għadek ma dorċ, dur issa li taf illi Kristu huwa is-sommu saċerdot maħtur minn Alla, kun imraxxax bid-dem tiegħu. U hemmhekk tikseb il-maħfra. Skont l-anja li aħna nkantaw, ejd li morċ għand Kristu sabiex tindaf int. Inċ maħsul fid-dem pur tal-ħaruf. Ejd li din is-sija dorċ int lejh, indimġ. Inċ maħsul fid-dem pur tal-ħaruf. Din hija l-problema waħda li għandna fil-ħajja, kollha kemm aħna. Doċ issemmi li problemi oħra, dawk jissolvew. Dawk ma jagħmluk ebda ħsara permanenti. Ma din il-problema. U din il-problema tissolva biss billi morru għand Kristu sabiex nindafu bid-dem tiegħu. U Alla jkun kapaċi jgħidilna kemm dnubietkom huma ħomor daqs l-iskarlat bħas-suf inġibhom. Għalkemm huma ħomor daqs il-kremżi nagħmilhom bojot bħas-siġġ permezz tas-sommu saċerdot tagħna Sidna Ġesu Kristu. Amen.